Min sħarriġ li sar fost il-ħwienet f'Malta għawdex ir-riżulta li fil-Belt Valletta kien hemm tnaqqis konsiderevoli ta' madwar 10% fil-bejħ. Reġinald Fava, ċermen tal-Kumitat tal-Komunità Kummerċjali fil-Belt Valletta fih dan il-Kamra tal-Kummerċ, qal li n-negozji fil-Belt għaddejjin minn żmien ħażin ħafna, bil-problema prinċipali tkun il-parkeġġ. Illum għaddejjin minn perjodu ħażin. Għal ħafna raġunijiet illi l-Belt Valletta tista' tgħid hija ħafna disturbi fiha, l-aċċessibilità tal-belt saret diffiċli ħafna u iktar importanti il-parking il-belt huwa kważi impossibbli. Kemm Fava kif ukoll Marcel Grek fisem il-Komunità Kummerċjali ta' Triq ir-Repubblika qalu li jaqblu mal-investiment li qed isir fil-belt, iżda jikkritikaw bl-aħrax in-nuqqas serju ta' pjanar. Aħna kontra li l-belt ma sarux il-preparazzjoni għal-parking għadha l-proġett kbir. Meta tagħmel proġett kbir bħal da, l-ewwel tittoħloq il-parking. Barra minn Malta, Spanja, dak li jagħmlu. Reġinald Fava semma wkoll is-sistema tal-parkeġġ tal-Park and Ride li minn sistema li kienet offruta b'xejn illum saret bi ħlas sostanzjali. Il-problema tal-belt hija l-parking. U sfortuna ikbar hija li nfaqna ħafna flus biex għamilna l-Park and Ride. U llum x'in il-Park and Ride? Ċemiterju, vojta. Għaliex? Għaliex qabel kienet blaħlas. Issa jena ma rridx ngħid li għandha tkun blaħlas. Illum hija biħlas sostanzjali u l-mara tad-dar illum huwa diffiċli biex tlaħħaq aħseb wara kemm se toqgħod tonfoq jew ir-raġel tagħha xi tnejn għandhom baġit waħda biex tipparkja. Dan in-nuqqas ta' pjanar min naħa tal-awtoritajiet wassal biex il-ħwienet fil-belt tilfu bejħ enormi. Imma sfortunament il-beħ li tlifna dawn l-aħħar 3 snin u enormi. U aħna irnibqaw se qudiem jekk tinnota il-belt il-ħwienet qegħdin jirranġaw. Is-sistema ta' trasport pubbliku wkoll mhux qed tgħin is-sitwazzjoni fil-Belt Valletta. Jiddispeċini ngħid, imma konna ngħidu li qabel id-drivers u min imexxi l-bassi kienu arroganti. Jiddispeċini ngħid daw saru arroganti daqshom hekk mhux iktar minnhom. Il-Komunità Kummerċjali tal-Belt Valletta qed tittama li fi żmien li ġej dawn il-problemi jiġu indirizzati biex il-Belt Kapitali terġa' ssir iċ-ċentru kummerċjali ewlieni fil-pajjiż.